Dak kollu li tagħmel l-oppożizzjoni huwa blaġġ tagħha għal poter. Hekk sostna l-Prim Ministru Robert Abela f'diskors parlamentari dwar il-baġit. Fil-fattu li d-diskors tiegħu il-Prim Ministru ffoka fuq il-kritika tal-oppożizzjoni fl-aħħar jiem u l-kontradizzjonijiet ċari li din ġabet magħha. Dr. Abela sostna li l-oppożizzjoni ma tistax titkellem dwar il-governanza tajba s-saltna tad-dritt għaliex fil-mument tal-prova anke fl-aħħar sena derbit ċar kemm din tużab bħala ballun politiku mhux għall-interess ġenwin tan-nazzjon. Hawnhekk il-Prim Ministru semma kif anke fir-riformi bla preċedent li wettaq dan il-Gvern kellna oppożizzjoni li abdikat mir-responsabbiltajiet tagħha, sostna li dan derbit ċar fl-iskrutinju tal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa. Dr. Abela sostna li l-oppożizzjoni llum tikkritika meta biss jaqblilha u meta ma jkunx hemm deċiżjoni favorija tara biss li tixħed id-dubi. Tenna li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jitkellem dwar affarijiet bħal mafrit presidenzjali meta taħt amministrazzjonijiet tagħhom dawn kienu jingħataw fis-satra tal-lejl. Il-Prim Ministru tenna li l-maħfrit presidenzjali u jiddeċidi fuqhom fl-aħjar interess tal-pajjiż. Jien kull talba l-maħfra li jkollna qudiemna semmexxuha bl-ikbar responsabilità. Niddeċiedi fl-interess nazzjonali bla ma nħares lejn uċuħ u dan ġa tajt prova tiegħu. Dam differenza l-kap tal-oppożizzjoni Bernard Grech li fl-aħħar diskors tiegħu f'attività politika bir-responsabilta seta' instiga suspettat mandant fil-til ta' Defni Caruana Galizja sabiex jitlob maħfra presidenzjali oħra. Taf x'wieħed, Sur President, wieħed saħħansitra maħfra lil dan l-allegat mastermind. U qabel parlajt, insaqsik, tkellimt mal-Kummissarju tal-Pulizija, tkellimt mal-Avukat Ġenerali, tkellimt mal-familja ta' Defni Caruana Galizja. Taf x'għamilt bi kliemek int, taf li inti stedint lill-allegat mastermind biex jitlob il-maħfra. Kien hawnhekk li l-Prim Ministru fakkar kif dan huwa l-Gvern li qed iressaq il-kriminali quddiem il-ġustizzja u tenna li l-oppożizzjoni mhux se xekkel lill-Gvern fil-mixja tiegħu favur il-ġustizzja. Intant Dr. Abela fid-diskors tiegħu tkellem dwar il-budget u rrimarka kif dawn l-aħħar 3 ijiem l-oppożizzjoni abdikat għal kollox milli titkellem dwaru. Il-Prim Ministru sostna li dan il-Gvern huwa differenti mill-amministrazzjonijiet preċedenti nazzjonalisti u se jibqa' jagħmel il-bidliet kbar li jeħtieġ il-pajjiż għax huwa l-prinċipju tal-ġustizzja li jnebbaħ il-politika ta' dan il-Gvern. Dr. Abela tkellem dwar xwired Gvern Laburista fl-2013 minant amministrazzjoni nazzjonalista. Da ħallejtulna intom fl-2013 minn pajjiż bla rata ta' impjiegi fl-Ewropa inbdilna għal pajjiż fejn għandna rata ta' impjiegi aqwa mill-medja. Minn pajjiż fejn il-ġid nazzjonali ras ar ras kien mistenni jdum ġenerazzjoni sħiħa biex jilħaq il-medja Ewropea, aħna f'leġislatura waħda biss tela ma l-aqwa 10 fiż-żona euro. Pajjiż li sena wara sena jibqa' jkollu l-akbar rata ta' tkabbir fl-impjiegi fl-Ewropa. Dak is-suċċessi li għamilna. Dr. Abela tkellem ukoll dwar ħidmet il-Gvern fil-kriżi tal-pandemija u kif differenza l-Partit Nazzjonalista fl-2008 dan il-Gvern investa fin-nies. Investa billi fost oħrajn nefaq kemm felaħ biex jissalvagwardja l-ħajjiet tal-Maltin u l-Awċin. Dan derbit ċar biex xiri tad-dożi tal-vaċċina għal COVID-19. Xtrajna kemm stajna dożi minant produtturi differenti, minant ditti differenti u kellna l-aqal li meta isset naraw x'għamlu pajjiżi oħra l-istess saqal li pajjiżi oħra ma kellhomx li ma nistruħux fuq supplier wieħed biex niżguraw li jkollna security of supply. Għalhekk iva, aħna l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li qed inlaqmu persuni meta mqabbel mal-popolazzjoni tagħna. Dr. Abela tenna kif mill-lat ekonomiku dan il-Gvern ħaħsib l-impjiegu n-negozji sabiex ħadd ma baqa' waħdu. Il-Prim Ministru temmejt li dan il-Gvern se jkompli jibni fuq l-aqda u mhux il-mibeda. Tara di ma semmu xejn dwarha. Flok marrata tal-qatt splodiet. Kif kull tbassir li kellna għalilna li se jiġri minn flok żammejna r-rata tal-qatt mill-imqarter farasa. Qed naraw Sur President madwarna kulħadd qed jara x'qed jiġri. Pajjiżi oħrajn Ewropej bħalna. Nies jikkjuwjaw fil-food banks wara l-food banks biex jingħataw x'jieklu. U li kieku hemm minnhom fil-Gvern illum hekk kontu ġibuna.